Il-valur blaqis tad-Domus Romana inaraf mill-ewwel, tant li xahar biss wara s-sejba tal-ewwel fdalijiet tagħha fl-1881 kienet diġà tfasslet pjanta mill-Perit Emanuele Luigi Galizja għal bini tal-mużew fis-sit. Din kienet tkun l-ewwel binja f'Malta mibnija apposta bħala mużew. Il-binja tlestiet sa tmiem is-sena u fi frar tal-1882 il-mużew infetaħ għall-pubbliku. Dak iż-żmien ma kienx hawn kuraturi professjonali u għalhekk ġie propost Lorenzo Magro, kollezzjonista tal-antikitajiet biex jieħu ħsieb il-mużew. Sar ukoll inventarju tal-esebiti kollha u tfasslu regolamenti għad-dħul fil-mużew. Min dokumenti li jmorru lura għas-snin 1896 u 1897 nafu li l-ħinijiet tal-ftuħ tal-Mużew tad-Domus Romana dak iż-żmien kienu kuljum mill-11 ta' filgħodu sa nofsinhar u mis-2 sal-5 ta' wara nofsinhar. Il-ħlas kien ta' 6 pence għal kull ġemma ta' mhux iżjed minn 5 min-nies u solt għal kull viżitatur jekk jinqabes il-massimu ta' 5. Kien normali fi żmien l-ordni sa nofs is-seklu 19 li skoperti ta' statui, iskrizzjonijiet, pedestali jew bċejġ arkitettoniċi antiki jitpoġġew fi spazju pubbliku fil-miftuħ. Ngħidu aħna d-daħla tal-Imdina, taċ-Ċittadella, jew il-pjazza ta' qudiem il-Katedral tal-Imdina. Il-bini ta' dan il-mużew fit-tieni nofs tas-seklu 19 ġie fi żmien fejn l-awtoritajiet tħassew li tal-jużanza għandha tinqata' u li artefatti antiki għandhom jitpoġġew ġo mużew għal protezzjoni. Għalkemm oriġinarjament il-mużew inbena biex jipproteġi fdalijiet tad-Domus Romana, m'għadamx ma beda jilqa' fih artefatti tal-perdu Ruman minn madwar Malta kollha, inkluż dawk li kienu fi spazji miftuħin, bħal l-istatwa puniku Rumana tal-Alla Mara Axtar Teġuno, li oriġinarjament kienet ġoniċċa ġol-bib prinċipali tal-Imdina. Għalhekk din il-binja kienet magħrufa bħala il-Mużew tal-Antikitajiet Rumani. Malajr nħolqot problema ta' spazju bil-post jintuża aktar bħala maħżen milli mużew. Munzelli ta' fdalijiet tal-fuħħar kienu saħansitra jitħallew fuq il-mużajk tal-bitħa interna sakemm kien jasal il-waqt li jiġu studjati. Kien biss fl-1906 li saru l-ewwel tentattivi ta' konservazzjoni ta' dan il-mużajk tant importanti. Matul is-snin saru diversi bidliet strutturali u estensjonijiet f'dan il-mużew. Fl-1884 inbena tamboġġ biex jagħti l-bitħa interna. Ieħor ġdid tqiegħed minn floku fl-1934 u għadu fil-post sal-lum. Fl-1922 imbniet estensjoni fuq pjanti tal-Perit Bonavija u b'hekk tattew il-fdalijiet kollha lejn in-naħa tal-vant tal-bitħa interna. Sentejn wara id-daħla tal-mużew ingħatat dera ġdida portiku u 4 kolonni fuq stil neoklassiku. U fl-1925 malli ntemmu l-iskavi ta' Ser Temmi Żammit sar il-ġnien li jkompli jsebbaħ id-daħla. Wara li tlestiet l-estensjoni, ħafna mill-artefatti ta' daqs kbir tqedu fiha. Iżda l-problema ta' nuqqas ta' spazju baqgħet tinħass għal deċenji sħaħ sal-bidu ta' snin 2000 meta l-Mużew tad-Domus Romana ngħata dera ġdida għal kollox. Settembru tal-1939 ra l-għeluq tal-mużew minħabba t-tieni Gwerra Dinjija. Bħala prekawzjoni l-aktar esebiti importanti ttieħdu fil-katakombi ta' San Pawl, fejn l-istess bħan nies fix-shelters sabu refuġju taħt l-art. Il-mużajk tal-bitħa interna ma setax jiġi mċaqlaq minn postu u għalhekk ġie protett b'saffuħ xon ta' ramel. B'xorti tajba l-mużew ma sofra l-ebda ħsara fl-attakki mill-ajru u baqa' intatt sakemm reġa' nfetaħ għall-pubbliku f'April tal-1945. Matul il-gwerra, is-sala ta' fuq tal-mużew kienet tintuża mid-Dipartiment tal-Mużewijiet biex fiha jsir ir-restawr ta' xogħlijiet tal-arti li sofrew danni waqt il-ħbit mill-ajru. Fost dawn kien hemm il-pittura tal-altar tal-Knisja tal-Madonna tal-Is fil-Belt Valletta. Kien hemm mill-inqas 6 restawraturi jaħdmu fuq dawn ix-xogħlijiet taħt it-tmexxija tal-artist magħruf Antonio Shortino li dak iż-żmien kien il-kuratur tal-arti. Tul dawk is-snin ibsin tal-gwerra, il-mużew qiegħda ħtiġijiet oħra mhux mistennija. Biżejjed insemmu li meta faqet il-gwerra, Ent Nispiteri li kien il-kustodju tal-katakombi ta' San Pawl u li kien jgħix ħaltarxin, talab u ngħata l-permess li jġib il-familja tiegħu kollha tgħix f'dan il-mużew. U hekk għal ftit snin oħra id-Domus Romana reġgħet wettqet il-funzjoni oriġinali li għaliha nbniet.
Laqqet familja fil-kmamar tagħha, rat it-tfal jilagħbu, xammet li rwejjaħ tal-ikel ħerġin mill-kċina u semmet it-gedwit tat-talb biex ma jdumx ma jaddi kollox buċċ il-ġid. Imma dik storja oħra.